Ftit aktar minn 4 snin ilu, Nathalie, ta' żewġ titfal u li kienet armla, kienet attiva u tbieħ is-saħħa. F'ħajjitha batiet ħafna wara li żewġha mitilha bil-kanċer. Iżda ftit wara iltaqat ma' Joseph, illi kien armel u żewġitu. Il-ħajja ta' żwieġ ta' Nathalie u Joseph damet feliċi għal 7 snin, għax imbagħad Nathalie bdiet ħossha ħażin u notat li bdiet issiba diffiċli biex taħseb u anki biex titħaddet. And I slowed down tremendously. I slowed down. Xiġifieri slow down fiex? F'kollox, ma nistax nagħmel moviment. Anke fis-sodda ma nistax indur. Nathalie qalet li l-aktar frustranti huwa t-taħdid. L-iktar ħaġa li taffettwani hija l-speech. Dik il-ħaġa li ma nistax nikkomunika kultant. U kwitajt ħafna. Qabel kont differenti? Qabel kont iktar babbli, Żewġa Joseph qal li 4 snin ilu tilef lil ħuħ bil-Parkinson's meta waqaf il-baħar u għereq għax ma setax jiċċaqlaq. Qal li din il-marda ta' martu qed jaffaċċjawha flimkien b'mod pożittiv. U nomu u nipprovaw nagħmlu kemm jista' jkun eżerċizzju. Alla ħares ma tagħmilx hekk għax fil-ħajja meta inti tiġġamja ta' vera. Joseph u Nathalie huma attivi anki bis-sfin mal-għaqda Step Up for Parkinson's li tajn ħafna nies b'din il-marda biex permezz ta' sfin jiċċaqilqu. Il-koppja qalulna li b'din l-għaqda illum sabu komunità bħal familja li tajnhom jissiltu ma' din il-marda b'attitudni pożittiva.